Ġew inawgurati f'faċilitajiet magħmra bl-aħħar teknoloġija f'Jan Francesc Abela Junior College li se jservu bħala ċentru modern għal konferenzi u laqat u li minnu se jgawdu kemm l-istudenti, l-edukaturi u l-letturi imma wkoll il-komunità. Dan ġie inawgurat mill-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima fejn ġie spjegat li dawn il-faċilitajiet Connections Conference and Meeting Facilities ġew irranġati u mibdula f'dan iċ-ċentru modern permezz ta' investiment ta' madwar €55,000. Il-Junior College għandu rwol importanti ħafna f'dik li hija sistema edukattiva tagħna u llum inaugurajna parti oħra minn dan il-kolleġġ li għandha għan wieħed dik li tagħti aktar għodda lill-staff akademiku u anke l-istudenti fejn dawn ikunu jistgħu jiltaqgħu fejn ikunu jagħmlu propju diversi attivitajiet. Iċ-ċentru huwa kompletament aċċessibbli biex kulħadd ikun jista' jagħmel użu minnu b'dinjità u kumdità. Il-prinċipal tal-Junior College Paul Xwireb filwaqt li ringrazzja lil kull min tasemu f'dan il-proġett ħeġġeġ lill-istudenti, l-edukaturi u l-letturi kif ukoll il-komunità biex jagħmlu l-aħjar użu minn dan iċ-ċentru.